Jina ċertament nirringrazzja dawk il-Maltin u l-Awtin kollha li urew fiduċja fija personalment, iżda wkoll dawk kollha li urew fiduċja fil-kandidati sħabi biex flimkien ġibna mhux biss l-ikbar rebħa storika tal-Partit Laburista xi ħaġa li turi kemm in-nies verament iridu laqda u mhux il-firda, jridu viżjoni u mhux U-turns u ħafna tidwir u nuqqas ta' viżjoni. Iżda nirringrazzjahom ukoll għal fatt illi eleġġejna 4 rappreżentanti fil-Parlament Ewropew xi ħaġa li hija importanti ħafna għax il-numri huma sbieħ, iżda huwa ferm isbaħ il-fatt illi l-numri kollna iktar voċijiet anke fil-fora Ewropea biex flimkien aħna nkomplu l-ħidma li saret mill-MEPs preċedenti u nkunu ta' tarka verament favur Malta u għawdex tagħna. U l-bieraħ il-riżultat wara biċ-ċar kemm il-poplu jixtieq illi kollna rappreżentanti li għandhom qalbhom verament mal-poplu Malti Wawċi, illi għandhom qalbhom ma' Malta u għawdex tagħna, illi ħajkunu ta' tarka għal-pajjiż. Jiena personalment nerġa' nirringrazzja dawk kollha illi anke urew fiduċja fija, din ma kienx tkun possibbli li kieku ma kienx għan-nies, in-nies illi kont qrib tagħhom kemm jista' jkun matul din il-kampanja fejn żort ukoll il-irħula diversi ta' Malta u Għawdex u ħadd gost ukoll nisma' minn għandhom il-suġġerimenti tagħhom anke għal-ħidma fl-Unjoni Ewropea. Jiena ngħidilhom ukoll li se nkompli nkun qrib tagħhom, iva kontu qed issemmu l-importanza illi nibqgħu saqajna mal-art kif qal il-Prim Ministru l-bieraħ u ċertament jiena nagħtihom l-impenn illi se nkompli nagħmel dan kif dejjem kont saqajja mal-art f'ħajti hekk se nkompli nagħmel għax huwa importanti li kif qalilna l-Prim Ministru lkoll kemm aħna nibqgħu qrib in-nies, in-numri nieħdu gost bihom, iżda aħna rridu niffukaw fuq il-ħidma kif dejjem għamel dal-gvern, ħidma sfiqa favur il-rappreżentanti kollha u anke favur il-poplu Malti Wawċi kollu. Għal daqstant jiena nawguraw koll li din-ħidma tkompla anke issa fil-xhur li ġejjin u nħares il-qudiem biex naħdem favur il-Maltin u l-Awċin u fazzjonijiet diversi tal-poplu tagħna, fazzjonijiet minn aspett mhux ta' firda iżda il-faxxix differenti tas-soċjetà tagħna, il-partijiet differenti tal-pajjiż tagħna, inkluż kif għamel dal-gvern li ma ħallix f'abbandun il-partijiet li tradizzjonalment gvern nazzjonalista ma kienx jagħti każ, anke mill-Unjoni Ewropea aħna rridu nagħtu każ kulħadd, inwasslu l-messaġġ ta' kulħadd biex anke ikollna anke ħidma aktar effettiva.